L-aħħar rapport fuq l-ekonomija Maltija li joħroġ ta' kull xahar mill-Bank Ċentrali jindika li din komplet tikber b'rata akbar mill-medja storika ta' 4%. F'kuntest internazzjonali fejn l-ekonomiji l-kbar Ewropej bħal dawk tal-Ġermanja u r-Renju Unit qed jonqsu, l-andament tal-ekonomija ta' pajjiżna minflok is-saħħa iżjed, skont dan il-kejl tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Dan l-iżjed għax kien hemm titjib fl-attività turistika, dik tal-kostruzzjoni u anke fit-tħul tal-gvern. Minn barra hekk jirriżultaw wkoll li naqset xi ftit l-inċertezza u jinqas minn dik tal-aħħar snin. L-ekonomisti tal-Bank Ċentrali jinnutaw ukoll il-fiduċja ekonomika komplet tikber. Is-sentiment ekonomiku f'pajjiżna kif imkejjel mill-Kummissjoni Ewropea u 3% aħjar mill-medja Ewropea, anke fejn jitratta l-aspettattivi dwar l-impjiegi, in-negozji f'pajjiżna għandhom livell aqwa mill-medja storika. L-analisi tal-Bank Ċentrali fil-fatt indika kif il-produzzjoni industrijali u l-beħ mill-wienet komplew jikbru fix-xhur li għaddew. Anke t-turizmu kompla juri titjib sostanzjali waqt li l-attività fis-suq tal-proprjetà wkoll baqgħet sostnuta, inkluż b'numru tajjeb ta' kuntratti ta' beħ u konvenji. Saattant l-operaturi speċjalment dak fil-qasam tar-retail indikaw li mistenni tnaqqis fiż-żidiet tal-prezzijiet. Dan jorbot ma' tnaqqis fir-rata tal-inflazzjoni osservata f'pajjiżna li issa niżlet taħt il-mira ta' 2% u ferm inqas minn dik osservata fiż-żona euro li hi ta' 2.5%. Fl-aħħar nett ir-rapport tal-Bank Ċentrali jindika li d-depożiti tal-familji u n-negozji komplew jiżdiedu filwaqt li anke l-qagħda fiskali tal-Gvern komplet titjib għax minn ġdid iż-żieda fit-tħul tal-Gvern kienet ferm aktar mill-infiq.